din jisimha Logan's Beach u qed nirreferi għal bajja f'Warrnambool f'Victoria fl-Awstralja. Fejn l-oċean mhux il-baħar tagħna, verament mhux il-baħar tagħna, għalmenu jiena għalija huwa xi ħaġa huwa bima differenti, kważi mostru differenti. L-oċean jitla lik fuq Logan's Beach. Ir-rawa tiegħu tinki sa marrieħ jifqala l-bżieżaħ fi spettaklu delikat ta' okkorrenzi. Jitla lik l-oċean, għax il-fowġa nies li terħi ġol abiss tal-universi immaljati f'dal-momenti hija fawra insinifikanti. Flok it-teba sħuna fl-arja jibqa' biss il-post battal ta' għajnejk maħsuda. Il-gburja tal-mewġ ġej minn qiegħ li tixtieq li jinsab ġo fik. Il-maġija kollha skantata f'waqt wieħed sospiż quddiem oċean tiela għalik. Tosserva kemm tosserva tibqa' sinifikat skantat quddiem l-ispettaklu ta' medda wara medda ta' oċean tinfena fuq ir-ramel ħamrani ta' Logan's Beach.